سنة ġdida. Bidu ġdid. Kapitlu ġdid f'ħajti li qiegħed hemm lest biex jinkiteb. Mistoqsijiet ġodda x'nistaqsi. Tweġibiet li rrid infittex. Kull ġurnata, kull siegħa, iva, kull minuta hija ċans uniku ta' bidu ġdid li iwassalni biex naraf aktar lili innifsi. Kull tektika tal-arloġġ hija taħbita ġdida ġo qalbi. Hija taħbita fuq il-bieb tal-avventura. Hija sejħa biex nilqaħħa bidejn miftuħa. Bidejn li jistgħu jkunu mifluġa, għajjena, ferrieħa, qawwija, marradija. Imma dejjem lesti jilqgħu fihom dak li jingħatalhom. M'hemmx esperjenzi koroħ jew sbieħ, hemm biss esperjenzi utli. Opportunitajiet li jekk naraf nużhom tajjeb jaslu jibdluli ħajti għall-aħjar. Nemmen li illum jista' jkun aħjar mill-bieraħ u għada ser ikun aħjar mill-lum. U bekk ngħix b'ċertezza sħiħa li kull ġurnata hija l-aqwa ġurnata tas-sena.